Il-Kummissjoni Ewropea faħret lil pajjiżna dwar l-ekonomija, is-soċjal u l-governanza tajba. Dan għamlitu f'rapport li toħroġ regolarment dwar kull stat membru individwali. Fil-każ ta' Malta dan jiffoka fuq il-ħidma li qed jagħmel il-Gvern Malti, rapport li ħareġ wara id-bassir ekonomiku pożittiv tar-rebbija li ħarġet l-istess Kummissjoni. F'dan l-aħħar rapport, il-Kummissjoni Ewropea qalet li pajjiżna żamm ir-ritmu ta' tkabbir ekonomiku minkejja l-inċertezza li taffettwa lill-Ewropa kawża tal-gwerra fl-Ukrajna. Il-Kummissjoni Ewropea sostniet li wara l-pandemija l-ekonomija Maltija irritornat għal tkabbir robust. Innotat ukoll li Malta irkuprat b'mod rapidu u wrid ukoll li għandha ekonomija reżiljenti. Dan ikompli jingħaqad mar-rapport tal-ġimgħa l-oħra tal-Kummissjoni Ewropea li fih ħareġ li pajjiżna jkollu t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku din is-sena u s-sena d-dieħla wkoll. Il-Kummissjoni Ewropea qalet li r-rata ta' impjiegi f'pajjiżna qabżet ir-rata ta' qabel il-pandemija. Fis-settur soċjali, il-Kummissjoni Ewropea innutat li s-sitwazzjoni hija waħda stabbli. Innutat ukoll li mill-2020 l-hawn kien hemm żieda sinifikanti f'miżuri soċjali. F'dan ir-rapport il-Kummissjoni Ewropea innutat ukoll li l-inflazzjoni f'Malta kienet waħda limitata bl-intervent tal-Gvern sabiex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Intqal il-Gvern Malti ħa miżuri sinifikanti biex issussidja l-impatt taż-żieda tal-prezzijiet fl-enerġija u s-sapport lil familji u n-negozji. Il-Kummissjoni Ewropea innutat kif, apparti dan is-sussidju, is-sena l-oħra il-Gvern Malti ta' ċekkijiet addizzjonali ta' 100 euro lil studenti u l-ħaddiema u ċekkijiet ta' 200 euro lil pensjonanti u lil dawk li huma dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali. Il-Kummissjoni Ewropea innutat ukoll li minkejja il-miżuri tal-Gvern fis-settur tal-enerġija, id-deficit se jkompli jonqos u se jibqa' taħt is-60% skont il-kriterji tal-Unjoni Ewropea. Dan ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea innota wkoll li pajjiżna qiegħed jimplementa miżuri favur governanza tajba, favur l-ambjent u l-qalba diġitali permezz tal-pjan ta' rkupru li ġej minn fondi Ewropej. Il-Kummissjoni Ewropea innutat ukoll li pajjiżna qiegħed jieħu passi pożittivi favur it-tisjieħ tas-salt dritt. Fost dawn issemma li l-Gvern biddel il-metodu kif jinħattru il-ġudikanti. Barra minn hekk qiegħed jieħu miżuri favur aktar effiċjenza fil-qrati, hekk kif ġew appuntati 4 mħalfin u 4 maġistrati ġodda. Dan apparti li tissir il-qalba diġitali fil-qrati b'investiment li ġej minn fondi Ewropej.